Permezz ta' 12,000 euro, Wistin Vella mill-Imġar se jkun jista' jerfa' l-istatwa ta' Santa Marija. Dan wara li sar avveniment annwali li fih min joffri l-akbar somma ikollu l-opportunità li jerfa' l-istatwa ta' Santa Marija fil-festa tar-Raħal. Iċ-ċerimonja bdiet f'nofsinhar wara l-Knisja kif jindaq l-Anġelus. Imbagħad il-Kappillan Kalċidon Vassallo għal talba qasira. Dal-avveniment kien segwit minn mijiet ta' persuni li ta' kull sena juru l-entużjażmu tagħhom biex jattendu. Beautiful, yeah, beautiful, yes. Jena personalment nħossni isa qiegħda fid-dem tiegħi bħalma ninsa perswas li qiegħda ħafna fid-dem tagħna l-imġarrin u fuq hekk nipprova nagħmel l-almu tiegħi biex nidħlu għaliha. Ħafna tradizzjoni antika ħafna u n-nies iriduha. Iċ-ċerimonja soktat permezz ta' kelmtejn mingħand il-Kappillan qal li din hija tradizzjoni antika u li l-imġar ma jkun irkantat xejn għal kontra ta' kif ġiel intqal minn mezzi tax-xandir. Kif semet hekk, il-fola numeruża infexxet f'dadija ta' ċabċib. Mhijiex irkant, speċi maħniex qegħdin nibjaw xi ħaġa jew nagħmlu xi negozju, imma hija l-offerta li jkunu ġemmaw dawk li ħajerfawha matul is-sena bimħabba lejn il-Madonna. U allura jisu min ġemma l-aktar joffriha. U peress li s-sena qegħdin nagħtu wkoll għall-karità, allura iktar u iktar mhix irkant, hux veru. Preżenti kien hemm 3 persuni li kellhom iċ-ċans jagħtu l-offerta tagħhom. L-ewwel offerta kienet ta' 10,000 euro li ma damitx wisq sakemm kienet meluba. Ir-rebbieħ ta' dan il-vjaġġ biex iġorru l-Madonna kif iddeskrivija l-Kappillan tar-Raħal kien Wistin Vella. Stqar li din mhijiex l-ewwel darba li huwa kellu ċans jerfa' lil Vara tant tal-qalbhom ta' Santa Marija. Nura li nota metan huwa kulħadd.